Wara li l ġimali li għaddit il-Partit Nazjonalista ħabbar li waqqa faxar polisi fora bilan li titfassa il l-politika faxar uqsma differenti għal izvilup tal-pajis u għajahjar l-individu, dan l-istazzjon tkellem għal president tal komitat Eżekuttiv tal-Partit Nazjonalista Enfenek. L-ideja tal-polisi fora nibtet meta konna pala kommissjoni għamilna il-rapport ta' telfa u derċar li kienem bżon li fil-partit ikunem forum u jieħet fej li jilħak zewċaniet ikollu lan li il-partit bħala partit ikompli iġeddet il-policies tijaw u għalek ikun importanti li fiħ dawn dawn il-policy fora ikun emnis esperti li għandhom valur u jistawjatu valur għal-policies tal-partijt. Imma u koll li dawn il-fora ikunu jisom dak il bridge bejn il-partijt u bejn in-nies barra li forsi mu mish mitħlata partijti pala, pala regola, imma ixti u um, jgħatu kontribut għal ta' dan il-pajis. Laxar l-polisi fora u dawn il-vizjoni fit-tul għal pajizna, l-ekonomija u x xol, il-politika soċjali, l-edukazzjoni, il saħħa l, l ambjentu u l-agrikoltura, il-kultura u l-kreativita, il-ġustizja u l-intern, l-affarijiet Ewropej u barranin u għawdex. Dissa sa u temi partikolari li ħna ħassena huma daw dawki temi li jeffetwaw l-iktar li firxa u satanis u li huma l-aktar fundamentali għandek is saħħa għandek l-edukazzjoni, għandek l-ekonomija u l impegji għandek l ambient l-agrikoltura u s sajt Hemm diversi oħrajn, un um bat għandek wieħed li huwa overall encompassing, li huwa policies ta' fej semmorru fil-futur. Enfenek spiegat li t-waqif ta' dawn il-polisi fora jisegwu tiġdijt iħor fil partit Nazjonalista fl aħħar sena, fostom bit-twaqif ta' kummissjonijiet u ferad ġodda fil partit Itkelmetu kol dwar il-bżon il-Partit Nazjonalista ikompli ġeddet il-politika tijaw fil-waqt li jiffaċja l-sfidi b'integrita u b'umilta. Meta tkun partit fl-oppozizjoni wara telfa, dawnu ma challenges. Ma jena naħseb l-Partit Nazjonalista. U laqas innis li edin fil-Partit Nazjonalista għatma beżaw minn kwalunkwe challenge wara kollox il-ħajja ija memlija challenges. Alessia, laħaris ma jkollnix challenges fil-dinja. Alessia Bsajla Zammit, Net News.